14 14,500 15 15,000 euro din hija s-somma li offra Christian Vella biex jerfa' l-vara titolari ta' Santa Marija fil-festa tal-Imġar. Minkejja li din it-tradizzjoni tmur lura 100 sena, din hija t-tieni darba li Vella ħasem f'dan l-irkant u l-ewwel darba li kiseb l-unur li jerfa' din il-vara. Fl-ewwel kummenti tiegħu quddiem folla numeruża li nġabret huwa esprima s-sodisfazzjon u l-ferħ tiegħu hekk kif din kienet xi ħaġa li minn dejjem xtaq. Tieni sena li dħalna għalija tfisser ħafna ħafna. ħafna ħafna. Moment importanti ħafna għalina l-lejla. Konna jena ħabib tiegħi, tkellimna, u bdejna naqdu t-tim, u rnexxielna naslu għal ġurnata importanti tal-lum biex nerfaw fil-Madonna. Il-kappillan Father George Kembri spjega s-sinifikat ta' din it-tradizzjoni għar-raħal tal-Imġar u żied jgħid li l-flus miġbura ma jmorrux biss għall-parroċċa iżda jgħinu wkoll għaqdiet ta' karità. Ilha ssir 101 u għal daqstant naraw mill-istorja tagħha x'ġenerożità kbira kellhom l-imġarrin bla raq ta' ġbinhom bnew knisja tawna l-istatus ta' Santa Marija u ħafna drabi wkoll min jaf kemm gawdew familji fil-bżonn minħabba dawn l-għotjiet.